Wara li ġie kritikat għal vot tiegħu ftit tal-ġimgħat ilu meta vvota favur rapport li jsejjaħ għall-inklużjoni tal-abort bħala dritt fundamentali Ewropew. Id-deputat mix-xejn tal-Partit Laburista l-MP Alex Agius Saliba issa bidel id-diska u vvota kontra riżoluzzjoni b'lingwaġġ simili. Fturija ċara ta' ammissjoni li żbalja wara kritika li qala fosthom mill-Life Network Foundation. Iżda f'mossa stramba wara l-vot, Agius Saliba ħareġ filmat fuq Facebook mifni botti kontra d-delegazzjoni Laburista fil-Parlament Ewropew li jmexxija huwa stess. Agius Saliba rid jenfasizza li fuq l-abort il-membri Laburisti sħabu abbandonawh meta wieħed għażel li jasteni fuq ir-rapport filwaqt li ieħor ivvota favur li l-abort isir dritt. Waqt dan il-filmat twil u imqanqal, Agius Saliba enfasizza repetutament kif tħalla waħdu f'dan il-vot mill-Partit Soċjalista biex jesponi l-fatt li sħabu stess ma vvotawx bħalu fuq l-abort. Fil-verità, issa għandna 3 deputati tal-Labor bi 3 voti differenti dwar materja daqstant sensittiva. Jekk l-abort għandux ikun sforzat fuqna kontra r-rieda tal-Maltin u l-Awċi. B'differenza mid-delegazzjoni ta' Agius Saliba, id-deputati tal-Partit Nazzjonalista David Casa u Peter Agius bħalma dejjem jagħmlu ivvotaw favur il-ħajja u kontra l-impożizzjoni tal-abort f'pajjiżna.